Il-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali ċaħad b'mod kategoriku dak li ġie rrapurtat minn The Times of Malta li ser jitneħħew is-siġar kollha fl-inħawi ta' triq bejn aktar u talli, triq li ser tinbena mill-ġdid bħala parti mis-Fis-Central Link Project. Fil-fatt skont dan il-proġett, minn barra li l-maġġoranza tas-siġar indikati ser jitħallew fil-post f'Central Strip iddiżinjata apposta, ser jiżdiedu 212 siġra oħra f'postijiet fejn bħalissa m'hemmx. Waqt it-tfassil ta' dan il-proġett, il-periti tal-Awtorità Trasport f'Malta iddiskutew dan il-proġett mal-ERA sabiex il-proġett ikollu l-inqas impatt ambjentali possibbli. Fil-fatt il-maġġoranza tas-siġar li qed issir referenza lihom u li jinsabu fi triq l-imdina ser jinżammu fejn huma u ser jiġu protetti permezz ta' Central Strip illi ser issir apposta bejn iż-żewġ karreġjati ta' triq f'direzzjonijiet opposti. L-awtoritajiet ambjentali ssuġġerew din is-soluzzjoni bħalma fil-fatt kien sar ukoll fil-proġett ta' triq il-Kosta fl-inħawi ta' Kennedy Grove. Barra minn hekk fejn ikun hemm siġar li jeħtieġ jitneħħew sabiex it-toroq ġodda jkunu aktar sikuri, ser jiġu mħawla mill-ġdid f'postijiet oħra, waqt li fl-inħawi fejn ikunu tneħħew ser jitħawlu siġar oħra minn flokhom. Is-siġar ġodda li ser jitħawlu f'sitwazzjonijiet bħal dawn mhux ser ikunu siġar żgħar, iżda ser jitħawlu siġar maturi tal-istess tip u tal-istess daqs ta' dawk eżistenti. B'hekk meta jitlesta s-Central Link Project mhux talli mhux ser jonqsu s-siġar iżda se jkun hemm aktar minn 200 siġra milli hemm illum. Is-Central Link Project huwa proġett li se jtejjeb ir-rotta sħiħa bejn il-bypass tal-Imrieħel fid-direzzjoni lejn Birkirkara ħal-Balzan u Ħattart u jibqa' sejjer sar-roundabout tat-tela tas-Saqqajja illi taqqad flimkien lil Taqali, Ħattart, ir-Rabat, ħaż-Żebbuġ u l-Mosta. Dan il-proġett se jiddisinja mill-ġdid 13 il-ħolqa u jwessa l-bottlenecks b'korsija waħda matul din il-ħolqa arterjali. Il-proġett mhux se jkun qiegħed itejjeb biss il-ħinijiet tal-ivvjaġġar iżda se jnaqqas ukoll l-emissjonijiet mill-vetturi bi 13.5%.